Id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi ħadem biex il-Kunsill tal-Ewropa jiskatta dik li tissejjaħ monitoring procedure bilan li jsiru iktar rapporti dwar Malta. Iżda x-xewqa tiegħu kienet irrifjutata b'vot qawwi tal-Assembleja tal-Kunsill tal-Ewropa. Filwaqt li l-Assembleja approvat rapport kritiku ta' Malta, din it-talba intefet il-barra għad-diżappunt tad-Deputat Nazzjonalista. Fil-fatt kienu kollegi ta' Azzopardi fil-Partit tal-Popolari Ewropew li resqu l-emenda biex issir din il-proċedura kontra Malta. Proċedura li bħalissa teżisti biss kontra 10 pajjiżi oħra. B'59 vot kontra u 24 favur din l-emenda ma ntlaqetx. Jason Azzopardi kien fost il-minoranza li vvotat kontra l-interess ta' Malta u għalhekk favur din l-emenda. B'dan il-mod, Jason Azzopardi temm jum ieħor jikkonfoffa kontra l-interessi ta' pajjiżna, fejn għamel ġurnata jaħdem favur ir-rapport ta' Pietro Omtzigt dwar Malta. Ta' min ifakkar li Omtzigt huwa wkoll l-istess deputat Olandiż li kien f'nofs kontroversja meta f'każ tal-ajruplan MH17 ipprova jagħti l-impressjoni li twaqqa mill-Ukrajna. Saħansitra xhud fals jidħol fl-laqgħa tal-qraba tal-vittmi mejtin biex hemm ixerret aħbarijiet folos dwar il-każ li seħħ f'Lulju 2014. Eventwalment kellu jammetti li din kienet fake news u saħansitra jiskuża ruħu u jirċievi il-kundanna ta' politiċi oħra li sejħu għar-riżenja tiegħu. Iżda kif svela1.com.mt Jason Azzopardi isib ruħu komdu ħafna miegħu. Dan għax fi ħsab allejat għall-kampanja tiegħu u ta' sħabu fil-Partit Nazzjonalista bilha li għamlu ħsara lil pajjiż sakemm hemm Gvern Laburista. Meta nhar l-erba' kienu qed jiġu diskussi emendi għal dan ir-rapport, Azzopardi ħsieb li jħakkek kemm jista' jkun ma' dan Omtzigt bilha li jserraħ rasu mill-kontenut kontra pajjiżna. Kif jiġdu r-ritratti li ppubblikajna, Jason Azzopardi kien miegħu qabel u wara l-laqgħat biex kompla fejn ħalla drabi oħra. Fi Strasburgu kienu preżenti wkoll id-deputati tal-Partit Laburista Manuel Mallija, Rozjan Kutajjar, Stefan Zrinzo Azzopardi u Etienne Grek. F'livelli differenti huma spjegaw kif ir-rapport li tressa għal-vot ma kienx ġust u ma jirreflettix il-verità. Fil-plenarja intervjenew id-deputati Manuel Mallija u Rozjan Kutajjar li tkellmu dwar aspetti tar-rapport li lanqas huma biss fatwalment korretti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play. Il-Prim Ministru Joseph Muscat sostna li l-Gvern ħanota tar-rapport dwar is-saltna ta' dritt f'Malta fil-Kunsill tal-Ewropa minkejja ir-riservi tiegħu dwar ir-rapporter Peter Omtzigt u l-asserzjonijiet li saru dwar Malta li fisser bħala folots u żbaljati. Aħna nieħdu nota tal-punt li sar il-bieraħ min-naħa tal-Parliamentary Assembly tal-Kunsill tal-Ewropa, aħna nirrispettaw kull istituzzjoni u ma nistax ma nieħux nota ta' rapport. F'kummenti lil ġurnalisti Dr. Muscat innota li r-rapport tħejja minn persuna li kien ammetta l-instab ħati ta' dbabis ta' informazzjoni u l-involviment ta' membri tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Illi fil-waqt li għandi ir-riservi tiegħi dwar ir-rapporter illi kien instab ħati u kien ammetta huwa stess illi babas informazzjoni f'każ tant gravi bħal huwa twaqqih ta' ajruplan MH17 fuq l-Ukrajina u fil-waqt li kien hemm x'sem attiv min-naħa ta' xi membri tal-Oppożizzjoni fid-drafti ta' dar ir-report u fil-waqt li hemm asserzjonijiet li huma totalment folots u żbaljati f'dan ir-rapport, jien xorta l-ewwel wieħed irrid nieħu nota tiegħu u rrid nagħti kasu. Hawnhekk innota b'sodisfazzjon li l-Assembleja Parlamentari tal-Kunsill tal-Ewropa irrifjutat li tiftaħ proċedura ta' monitoraġġ dwar pajjiżna. Il-Kunsill tal-Ewropa rrifjuta l-proċedura ta' monitoring ta' pajjiżna li ma' proċedura hija sproporzjonata. U allura ninnota bi pjaċir lill-Parliamentary Assembly tal-Kunsill tal-Ewropa din it-talba min-naħa ta' membru tal-Oppożizzjoni Maltija irrifjutata.
Dwar it-talba għal ftuħ ta' inkjesta pubblika dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia fi żmien 3 xhur, Dr. Muscat tenna li din se ssir iżda fakkar fil-parir ċar illi ngħata mill-Avukat Ġenerali li kull ħaġa li tista' tingħad fiha tista' tippreġudika il-każ kontra it-3 persuni li jinsabu mixlija bil-qtil ta' Caruana Galizia. Qal li minkejja li pajjiżna huwa sovran mhux se jpoġġi lil pajjiżna f'disgwit ma' istituzzjonijiet Ewropej u għalhekk se jibqa' jieħu l-pariri tal-Avukat Ġenerali biex jidħol f'diskussjonijiet mal-Kunsill tal-Ewropa biex jarrafhom bir-riservi ta' Malta dwar din l-inkjesta pubblika. Fuq kollox, saħaq li mhux se jkun il-persuna li jerfa' r-responsabbilta f'każ li din l-inkjesta tippreġudika il-każ fil-konfront ta' 3 akkużati. U jekk hemm il-lok li jkun hemm tweġibiet sodisfaċenti, żgur jien mhux ħankun il-persuna li ħanerfa' responsabbilta illi inkjesta pubblika u l-proċess tagħha twassal biex il-każ kontra 3 persuni li huma arrestati jaqa'. Dik mhux ħanerfa'ha jien dik ir-responsabbilta, dik żgur mhux tkun xi ħaġa li jillest li nagħmel. Biss jekk hemm dan il-proċess min-naħa tal-Kunsill tal-Ewropa illi wassal għal dan il-parir b'saħħtu ħafna, jien ħanerġa' nieħu il-pariri u jekk hemm il-lok fi 3 xhur li ġejjin kif mitluf mill-Kunsill tal-Ewropa jien naħtar inkjesta pubblika dan ir-rigward. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play. L-aħħar jiem rew b'mod ċar il-mod kif jimxi dan il-gvern li jwettaq riformi fejn meħtieġ. Hekk sostna l-Prim Ministru Joseph Muscat meta kienet jindirizza dialogu ma' diversi negozjanti u rappreżentanti ta' intraprizi imtella mill-Kamra tal-Kummerċ Maltija. B'referenza għal bidliet fosthom fil-liġi tal-kera u azzjonijiet li ttieħdu dwar il-qasam tal-kostruzzjoni, il-Prim Ministru fakkar illi dawn kienu l-kol bidliet meħtieġa hekk kif ħafna minn dawn il-liġijiet kienu staġnati. Dwar il-qasam tal-kirjiet, Dr. Muscat qal li l-Gvern żamm f'moħħu li l-liġi għandha tipprovdi ċertezza akbar fejn jidħol il-kuntratt tal-kera. Qal li bl-emendi mħabbra il-Gvern qed jinċentiva aktar il-kirjiet fit-tul, fosthom billi jimponi minimu ta' sena kera għal kull kuntratt residenzjali. Fuq kollox il-Prim Ministru laqa suġġerimenti tal-Kamra fuq diversi setturi, fosthom dak tal-kostruzzjoni, u fakkar illi l-aktar ħaġa importanti hija illi responsabiltajiet f'dan is-settur ikunu ċari. Implementazzjoni kif diġà semmejt tal-liġijiet il-ġodda dwar il-kostruzzjoni dwar it-tħaffir u t-twaqqih li naħseb li huma importanti ħafna u rridu niffukaw illi dawn jibdew jiġu mħadma b'mod fattibbli kif ukoll liġi dwar il-kera. At this point in time fil-waqt li għaddejjin tħejjiet għal affarijiet oħra qed inħares il-qudiem illi nibdew issa l-implementazzjoni ta' dawn ir-regolamenti. Dr. Muscat tkellem ukoll dwar il-ftehim ma' Ryanair li wassal għat-twaqqif ta' Malta Air li permezz tagħha pajjiżna se jtejjeb il-konnettività mal-bqija tad-dinja. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ, il-Perit David Xwiereb, faħħar il-proċess ta' konsultazzjoni li fetaħ il-Gvern dwar il-bidliet fil-liġi tal-kostruzzjoni u qal li l-Kamra għaddejja bit-tfassil tal-viżjoni ekonomika tagħha għas-snin illi ġejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.